Il-Prim Ministru Robert Abela flimkien mal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista sellmu l-memorja tal-Aġent President ta' Malta, Mek. Ta' permezz tal-iffirmar tal-ktib tal-kondoljanzi li jinsab fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Mek jibqa' nfakkar għal karriera politika twila bħala membru parlamentari, Ministru u membru parlamentari Ewropew, kif ukoll fl-aħħar sena bħala Aġent President tar-Repubblika. Huwa kien politiku eżemplari b'kontribuzzjoni lil pajjiż fil-karigi differenti li okkupa tul il-karriera tiegħu. L-aħħar tislima lill-Aġent President ta' Malta Mek se tingħata nhar il-ħamis li ġej, fis-satejn ta' wara nofsinhar fil-Knisja dedikata lil Madonna tal-Karmnu fil-Balluta. Mek serva fil-Parlament għal 30 sena bejn l-1987 u l-2017. Fis-sentejn ta' wara serva bħala membru parlamentari Ewropew fisem il-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar sena minn bdiet il-presidenza ta' Mirjam Spiteri de Bono huwa serva bħala Aġent President ta' Malta.